Il-Prim Ministru Robert Abela żar The Manor f'Taslima li toffri servizz ta' aftercare lil żgħażagħ u adulti li jkunu għexu f'kura residenzjali u li jkunu qed jagħmlu l-pass lejn ħajja aktar indipendenti. Dr. Abela ltaqa' mal-professjonisti li jaħdmu mar-residenti u ddiskuta s-servizzi li jingħataw biex dawn iż-żgħażagħ jitħejjew għall-ħajja. Sostna li l-Gvern se jibqa' preżenti bis-sostenn fil-mumenti kruċjali tal-ħajja ta' dawn iż-żgħażagħ. Ingħati li l-Gvern impenjat li jsostni programm ta' aftercare għal żgħażagħ li jalqu 18-il sena u ma jibqgħu xejxu f'istituzzjoni għall adolescenti. Permezz ta' dan il-programm iż-żgħażagħ se jingħataw aċċess għall-edukazzjoni u t-taħriġ saqaf taħt rashom fl-immedjat u appoġġ finanzjarju. Il-Prim Ministru sostna li dan l-appoġġ jista' jagħmel differenza konkreta fil-ħajja ta' persuni li jkunu għaddew minn esperjenzi diffiċli u traumatiċi. Dr. Abela tkellem mal-professjonisti li jgħinu lil dawn iż-żgħażagħ jibnu ħajjithom. Bosta miż-żgħażagħ jaħdmu jistudjaw biex jiksbu aktar l-indipendenza tagħhom. Flimkien ma' tmexxija tal-Fondazzjoni SEPH, dawn fissru l-appoġġ mill-Istat flimkien mal-Knisja u l-benefatturi bħala wieħed siewi biex jgħin lir-residenti. The Manor li qabel kienet magħrufa bħala Dar Fatima toffri ambjent ta' dar fejn ir-residenti jgħixu b'aktar indipendenza fil-waqt li jibqgħu jingħataw l-appoġġ tal-professjonisti soċjali. Dan kif anki stqarru Kerry Hermitage, Family Service Senior Manager, fiħdan Fondazzjoni SEPH u Lawrence Kawki, ħaddim soċjali fiħdan il-Fondazzjoni SEPH. Li huwa importanti ħafna għaż-żgħażagħ li jkunu ħajtilqu mill-kura u l-kustodja, li jkunu fid-djar tat-tfal u bl-istess mod ikollhom l-istess opportunitajiet biex ikomplu l-edukazzjoni, forsi jridu jaħdmu u jfadlu biex jixtru proprjetà u mhux jikru. Allura The Manor ikun qed jagħtihom dak iż-żmien biex ikunu jistgħu jistudjaw u jkollhom l-istess opportunitajiet għax tajjeb li nnotaw li mhux kulħadd għandu support system u li għandna żgħażagħ u adulti li għadhom żgħar li m'għandhomx dak is-support tajjeb li jkunu jistgħu wkoll iwettqu l-affarijiet li jixtiequ għal ħajjithom. Għandna jisu min-naħa tagħna l-aftercare program u għandhom dak l-imbuttatura biex jimxu għall-growth. Fiż-sens aħna nimnu ħafna fuq interdependenza. L-importanti is-support network dawn iż-żgħażagħ sfortunatament m'għandhom support network tajjeb. So anke jekk jitilqu minn hawnhekk, aħna noffru dak it-tip ta' support dik il-cushion biex ngħinuhom jimxu l-qoddim. Il-Gvern għandu ftehim ma' Fondazzjoni SEPH sabiex ir-residenza tkun tista' tkompli topera fost servizzi oħra li tagħti din il-Fondazzjoni tal-Knisja. Din is-sena l-Gvern qed jinvesti 28.4 miljun euro fi ftehimiet soċjali pubbliċi mal-għaqdiet biex joffru servizzi soċjali, kważi 3 miljun euro aktar mis-sena li għaddiet. F'din iż-żjara Dr. Abela kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u l-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti.